Ġimgħa wara l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew fis-sala tal-att tal-voti fin-Naxxar ingħaddew il-voti biex jiġu eletti 5 kumitati amministrattivi fil-komunitajiet. Tkellimna dwar dan mal-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Lewis Gatt. Din id-darba l-elezzjoni tal-Hamlet saru flimkien ma' dik tal-MP, jiġifieri l-votazzjoni kienet is-sibt 24 ta' Mejju, sintendi l-att tal-voti l-elezzjoni tal-MP tieħu preċedent fuq tal-Hamlets, bla dubju ta' xejn. Illum is-sibt ta' wara għal daqstant jintgħaddu il-voti tal-Hamlets. L-elettorat ivvota f'Tal-Virtù, Gwardamanġa, il-Madlina, is-Swatar u l-Kappara u kienu ftit inqas minn 66% illi tefgħu il-vot tagħhom. Il-kumitati se jkunu ffurmati hekk: Tal-Virtù 4 membri nazzjonalisti u 1 Laburist, Gwardamanġa 3 membri nazzjonalisti u 2 Laburisti, 5 membri nazzjonalisti fil-Madlina, fil-Kappara 4 membri nazzjonalisti u 1 Laburist u Swatar 3 nazzjonalisti u 2 Laburisti. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Buontempo spjega l-għan tal-Kumitati Amministrattivi. Kumitati amministrattivi twaqfu bi skop li nagħtu attenzjoni għal ċertu żoni li kienu minsija. Daw kienu jaqgħu taħt il-Kunsilli Lokali. Imma fl-istess ħin il-Kunsilli Lokali ma kellux il-mezzi biex jagħtihom dik l-attenzjoni. B'dawn il-kumitati, b'dawn l-elezzjonijiet se nżidu l-attenzjoni lil dawn iż-żoni. Imma xorta jibqgħu jagħmlu parti mill-Kunsill Lokali ta' dik il-lokalità u anke l-fondi biex jamministraw dik iż-żona huma wkoll mill-Kunsilli Lokali ta' dik l-istess lokalità.